inkissru u nwarbu. Bernard Grech spiċċa jwaħħal fil-ħaddiema tal-Partit Nazzjonalista li jurew l-adab tagħhom fuq l-aħbar li Christian Perugin tal-Lovin Malta ser jidħol jaħdem mal-partit u jmexxi l-kampanja tal-kap. Dan għamlu waqt attività politika fil-Qrendi bħala parti mill-Kunsill Ġenerali fl-istess jum li One News vela li kellha ssir laqgħa urġenti mal-ħaddiema tal-Media Link u tal-partit li bdew jipprotestaw u jeddu li ser jitilqu jew jieqfu jaħdmu jekk ma jarawx il-kapu jkellmuh wara l-ingaġġ ta' Perugin. Għalkemm Christian Perugin huwa l-istess persuna li beda kawża biex jagħlaq l-istazzjonijiet politiċi fosthom dak tal-Partit Nazzjonalista u għalhekk rid jitfa' lill-ħaddiema tal-partit il-barra bla xogħol, Bernard Grech appellalhom biex ma jiġġudikawhx. Jekk jiena ġej xi ħadd u da xi ħadd sena ilu, 5 sin ilu, 10 sin ilu, 20 sen ilu, għamel xi ħaġa li fajnejja weġġani pubblikament, personalment, jew ma ġobnix dak li għamel, u qabel jiġi diġà ġudikajtu, diġà tajtu t-titlu, diġà laqtlu l-bib, mhux il-bib tal-istamperija, il-bib tal-kollaborazzjoni. Allura dak il-persuna ma jistax jersaq. L-istess Grech li saħaq kif iż-żgħażagħ jinteresshom biss mill-kannabis issa kien mistoqsi dwar kif ser ikun qed jagħmel l-ispazju għaż-żgħażagħ fil-partit. Madankollu l-iżżagħżugħa li staqsietu għalilha li ma jistax jiggarantila l-ispazju iżda li trid tkun hi biex tiġġieled forsi ssib l-ispazju fil-partit. Dan bħal messaġġ li kien bagħat lil min telaq il-Partit Nazzjonalista u talabhom jirriabilitaw ruhom jekk jaħsbu li għandhom jidħlu lura fil-partit. Il-Partit Nazzjonalista kif jista' jagħti spazju li żgħażagħ fih danu? U xi spazju għandi jiena bħala żagħżugħa fil-Partit Nazzjonalista? Jiena taf kif se nwieġeb għal Martina mhux se nwieġebha fit-tul. Mhux kif il-Partit Nazzjonalista se jtik l-ispazju, ejja intu ħu l-ispazju. Ejja u intom uħudu l-ispazju! Ejja u intom uġġieldu għall-ispazju! Fis-sija li għamel jipprietka u jdur bil-wifqa f'nofs il-pjazza tal-Qrendi huwa spiċċa ammetta li mhux dejjem ikun jaf x'inhu għaddej fil-partit li suppost qed imexxi. Mhux bil-forsi nkun naf kull ma jkun għaddej.